Soko Musa, Libjan ta' 29 sena li huwa wieħed mill-irġiel akkużati bil-hijack ta' titjira tal-Afrikija Airways li kienet niżlet Malta f'Diċembru tal-2016, iddeċieda li jammetti l-akkużi kollha kontrih fil-qorti tal-Maġistrati meta kellu jitkompla jinstema' l-każ tiegħu quddiem il-Maġistrati Donatella Frendo Dimek. Musa iddeċieda li jammetti l-akkużi kollha miġubin kontrih u li fil-maġġoranza tagħhom iġorru pjena ta' ħabs bejn 7 snin u omor il-ħabs flimkien ma' multi kbar. Minħabba li l-qorti tal-Maġistrati ma tistax tagħti sentenza ta' aktar minn 10 snin ħabs, il-Maġistrat qalet li kienet se tibgħat l-atti kollha tal-każ lill-Avukat Ġenerali biex issa tkun il-Qorti Kriminali Superjuri li tagħti s-sentenza. Il-Libjan kien qed jiġi akkużat b'terrorizmu bil-ħtif ta' ajruplan u li flimkien ma' oħrajn kellu fil-pussess tiegħu armi foloz li żammu passiġġieri abbord l-ajruplan kontra r-rieda tagħhom u li sar attentat biex tinħoloq instabilità ekonomika għall-gvern. L-avukat Marta Mifsud u George Anton Buttigieg deru għal Musa, filwaqt li l-avukati Elaine Mirċiqa Rizzo u Charles Merċiqa deru għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.